Il-Maltin se jingħataw l-opportunità li jitgħallmu il-mużika b'xejn. Dan permezz inizjattiva revoluzzjonarja biftehim mal-kumpanija Franċiża Meludja li fetħet pjattaforma online b'eżerċizzji varji li kapaċi jitgħallem minnhom kulħadd. Pajjiżna huwa t-tieni pajjiż Ewropew wara l-Estonja illi se joffri dan is-servizz. Tul din il-ġimgħa Meludja se żżur il-faċilità korrettiva ta' Kordin fejn hemmhekk permezz tal-mużika se jgħinu lil persuni li għaddejjin minn żmien ikraħ iħossuhom iktar konfidenti filwaqt li tajnhom jikkontrollaw il-vjolenza. L-istess se jsir fl-isptar tal-onkoloġija fejn permezz tal-mużika l-pazjenti jsibu il-wens u jfiequ iktar malajr. Saqsejna l-kap eżekuttiv ta' Meludja Bastien Sanak kif dawn l-eżerċizzji jaffettwaw lill-individwi. By doing Meludja and by getting to recognize all the emotions of music step by step, not only you will develop pleasure and understanding of every music you're going to hear, but also you're going to develop yourself as a human being. And by doing some Meludja thing, you will get to know what are the colors of music, and you will get to know how to listen to other people, which will develop also and balance between your emotions and your analytical side. Intqal ukoll kif huwa fatt pruvat li tfal li jitgħallmu l-mużika imorru aħjar fl-istudji akkademiċi u jkunu inqas vjolenti. Sanak flimkien ma' Kevin Kleinman li huwa mużiċist magħruf internazzjonalment kellhom kliem ta' tifħir għal fatt li l-Gvern Malti rrikonoxxa l-importanza tal-mużika u għal kollaborazzjoni sħiħa biex ikun offrut is-servizz lil-Maltin kollha. Fil-fatt Kleinman iddeskriva l-proġett f'Malta bħala ħolma li saret realtà grazzi għall fiduċja tal-Gvern. Il-Prim Ministru Joseph Muscat stqarr li din se tkun opportunità li biha ħafna individwi se jiskopru li għandhom talent mużikali u li ma kinux jafu għaliex qatt ma kellhom iċ-ċans jew il-flus biex jitgħallmu. Bekk iddeskriva dan il-proġett bħala wieħed soċjalment ġust. Ingħaqad miegħu il-Ministru għall-Kultura u Bonnici li rringrazzja lill partijiet kollha li naqdu u għamlu din l-inizjattiva possibbli. It-tenur Joseph Kalleja sostna li l-Meludja tbiddel kompletament il-mod kif il-mużika tiġi malma għaliex tuża l-intuizzjoni tal-persuna. Għaldaqstant hija adattata għal kull età. Għandu naħseb ovvjament tinbeda l-edukazzjoni mill-bidunet ta' tfal tal-mużika, però mhu tard qatt għal ħadd. Ġifieri l-mużika tista' titgħallimha ta' 20, 30, 40, anke 50, 60, 70 hija huwa dejjem ta' benefiċċju huwa dejjem li qed tiskopra lingwa ġdida. Xu kollox il-mużika hija lingwa universali. Wieħed jista' jieħu dawn il-lezzjonijiet fuq www.meludja.com.